L-ewwel Forum Nazzjonali ta' Trade Unions snieda bisħab bejn il-President ta' Malta u ċ-Ċentru għall-Istudju tax-Xogħol fi ħdan l-Università ta' Malta. Il-forum se jaqgħad fi ħdan mill-unions madwar il-pajjiż li jlaħqu l-31. Dawn il-unions jirrappreżentaw 300 entità pubblika ta' kull daqs u għamla. Il-President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca, tkellmet dwar il-ħtieġa ta' da. Fejn il-unions jiġu flimkien u jitkellmu propju fuq dawk l-affarijiet li huma komuni. Ħalli jħossu s-sens ta' għaqda bejniethom. Japprezzaw aktar lil xulxin u anke jirrispettaw aktar lil xulxin anke meta ma jaqblux. Nofs il-ħaddiema Maltin huma msieħba f'union waħda mill-olarati madwar id-dinja. Ikkonferma dan Dr. Manuel De Bono, direttur taċ-Ċentru għall-Istudju tax-Xogħol. Naħseb il-unions ta' Malta minn dejjem kienu b'saħħithom. Matul is-snin kif ġara, kif kienet it-trend fid-dinja kollha, naqsu xi ftit l-ammonti ta' nies li huma membri ta' trade unions. Il-persentaġġ ta' ħaddiema Maltin li huma membri ta' trade unions illum Malta huwa inqas minn dak li kien 10 snin ilu. Iżda xorta għandna madwar nofs il-ħaddiema Maltin li huma membri ta' trade union waħda jew iktar. Fost il-ħtiġijiet li l-forum se jindirizza mill-ħolqien ta' aktar għarfien dwar diversi temi. L-għarfien aktar tas-saħħa u s-sigurtà fost il-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol, l-ixjut ukoll tal-kwalità tax-xogħol, l-iżvilupp tal-aktar professjonalità fost il-ħaddiema t-taħriġ. Għan importanti ieħor tal-forum se jkun li jżomm il-unions aġġornati ma' sitwazzjonijiet relatati mad-dinja moderna. Pereżempju kif ħaddiema jlaħqu max-xogħol u l-ħajja, ix-xogħol prekarju, il-qatt, il-ġlieda kontra l-faqar u ħaddiema vulnerabbli.